Fetħet uffiċjalment il-Fiera Nazzjonali Agrifair, fiera li hija katalista fil-promozzjoni ta' diversi prodotti lokali, kif ukoll makkinarju sistemi teknoloġiċi li għandhom x'jaqsmu mas-setturi tal-agrikoltura u s-sajt, bilan ewlieni li tiġbor flimkien il-partijiet interessanti ewlenin ta' dawn l-oqsma minn entitajiet kbar sa' intrapriżi żgħar u medji. Il-Malta Agrifair se tipprovdi pjattaforma l-komunità tal-bidja lokali kif ukoll għall-produtturi biex jinformaw u jikkomunikaw lill-pubbliku dwar il-prodotti u s-servizzi tagħhom. Waqt dan l-avveniment wieħed ikun jista' jifhem it-tifsira tal-istrateġija Farm to Fork fejn is-sistema tal-katina tal-ikel ser tintwera bl-aktar mod viżwali, innovattiv u interattiv, proċess li mill-irtsiset jasal sal-imwejjed tal-familji tagħna. Waqt il-ftuħ ta' din il-fiera l-President ta' Malta flimkien mas-Sinjura tiegħu żaru aktar minn 50 stand li ser ikunu armati sa nhar il-Ħadd 22 ta' Mejju. Kull min iżur din il-fiera jista' jesperjenza diversi attivitajiet fosthom kompetizzjoni tal-baqar, tilqim tas-siġar, kompetizzjoni tan-naċċ u l-mos, konsultazzjonijiet pubbliċi dwar diversi temi, sezzjoni għat-tfal u ħafna aktar. L-Agrifair fetħet il-ġimgħa u tibqa' għaddejja sal-Ħadd bil-ħinijiet ikunu mill-10 ta' filgħodu sa 8:09 ta' filgħaxija fl-MFCC f'Taqali.